Wara ġimgħat ta' diskussjoni li ma waslu kien konkret il-General Workers Union irreġistrat il-wima industrijali bilan li ħaddiema tal-kuntrattur impjegati fl-Isptar Monte Carmeli bħala skrivani u cleaners li jizda qed jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni ikollhom il-pożizzjoni tagħhom regolata. F'istqarrija l-General Workers Union qalet li meta saret taf bil-każ saru kuntatti mal-awtoritajiet tal-Isptar fejn talbet biex jiġu rranġati l-anomaliji li qed jinħolqu u li qegħdin joħolqu diskriminazzjoni u sitwazzjoni inaċċettabbli. Il-Union informat lill-awtoritajiet tal-Isptar Monte Carmeli li mhuwiex aċċettabbli li dawn il-ħaddiema qed jaħdmu xogħol illi ma kinux impjegati għalih u fl-istess waqt mhumiex qed jingħataw il-pagi u l-kundizzjonijiet li suppost jirċievu ħaddiema li qed jagħmlu x-xogħol tagħhom. Il-General Workers Union qalet li l-ħaddiema li kienu qed jagħmlu xogħol ta' manutenzjoni u kostruzzjoni li huwa regolat minn diversi liġijiet tax-xogħol u għaldaqstant l-awtoritajiet tal-Isptar Monte Carmeli għandhom jirregolaw il-pożizzjoni tagħhom skont kif titlob il-liġi. Fit-tmiem l-istqarrija l-General Workers Union wissiet li sakemm is-sitwazzjoni ma tkunx solvuta hija se tagħmel użu mid-dritt li ttiegħha liġi u qed tagħti direttiva lill-imsieħba tagħha biex ma jagħmlux xogħol ta' manutenzjoni u kostruzzjoni.